F'dawn il-jiem ħareġ ċar kemm Karl Guder kien maħbub minn kulħadd, bniedem rispettat, persuna illi ddedika ħajtu għal net media u għal Partit Nazzjonalista. Kif kien xieraq din hija t-tislima li ngħatat lil Karl Guder mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, laqa li saret il-ħamis filgħaxija u li bdiet b'minuta silenzju għal memorja ta' dan l-eks membru parlamentari illi fl-aħħar snin serva bħala Chief Operations Officer ta' Net Television. Waqt il-laqa li tmexxiet mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien evidenti fuq wiċċ id-deputati id-daqqa enormi li ħallit din it-telfa, mhux biss firda li tinħass fuq livell politiku fejn Karl Guder kien jagħti l-100% tal-enerġija tiegħu, iżda fuq kollox firda fuq livell personali, għaliex għal dawn id-deputati u għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista it-telfa ta' Karl Guder hija telfa ta' ħabib u ġentlom, kif anke kkonfermaw eluf ta' persuni li fil-jiem li għaddew ikkummentaw b'mod pubbliku fuq il-midja soċjali. Intant brabta ma' din il-ġrajja traġika l-Partit Nazzjonalista insista li ħadd m'għandu jibża jitkellem dwar dak li jaf, dan fil-waqt li tenna li l-Partit Nazzjonalista se jkun ħajt ta' kennu ta' sosten għal min jażel li jgħin fit-tfittxija tal-verità u l-ġustizzja. L-istess nistennew u nipretendu li jagħmlu l-awtoritajiet u l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna sostna fis-stqarrija Partit Nazzjonalista. Din is-sejħa issegwi l-appell li jagħmlu l-qraba ta' Karl Guder fejn talbu għal kwalunkwe informazzjoni li tista' tixħet aktar dawl dwar mewtu.